Malta affirmat l-ewwel ftehim fl-istorja mas-Somalja. Kien il-Ministru George Vella li fateni waqt laqgħa tal-Unjoni Ewropea u l-Organizzazzjoni tal-Pajjiżi Arab iffirma komunikat mal-Ambaxxatur Somalu Ali Said Faqi. Dan il-ftehim jimmarka l-bidu ta' relazzjonijiet diplomatiċi bejn iż-żewġ pajjiżi. Fi-stqarrija tal-Ministeru tal-Affarijiet Barranin intqal li l-isforzi biex ikun hemm relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi ilhom għaddejjin snin. Huwa fl-interess ta' Malta li jkun hemm dawn ir-relazzjonijiet diplomatiċi, speċjalment fid-dawl il-maġġoranza tal-immigranti irregolari li jaslu pajjiżna u jitolbu għall-ażil ġejjin mis-Somalja. Intqal li dawn ir-relazzjonijiet diplomatiċi se jagħmluha aktar faċli għall-awtoritajiet Maltin li jitolbu l-għajnuna ta' esperti Somali bilan li jidentifikaw b'ċertezza li l-immigranti tassew ikunu ġejjin mis-Somalja. Fil-passat riċenti, Malta wedet għajnuna finanzjarja lis-Somalja u anke kienet fit-taħriġ ta' membri tal-militari Somali. Soldati Maltin kienu involuti wkoll f'azzjoni kontra l-piraterija mal-kosta Somala, dan bħala parti minn missjonijiet tal-Unjoni Ewropea li għandhom il-għan li jgħinu fil-kisba tal-paċi fir-reġjun. F'Settembru li għadda fi New York il-Prim Ministru Joseph Muscat kien iltaqa' ma' deputat Prim Ministru tas-Somalja Fawzia Yusuf Adam fi sforz biex jibdew taħdidiet li waslu għal relazzjonijiet diplomatiċi. Intant, wara li kien iffirmat il-ftehim il-Prim Ministru Joseph Muscat esprima s-sodisfazzjon tiegħu permezz ta' messaġġ fuq Twitter. Sostna li dan huwa ftehim importanti ħafna fid-dawl tal-kriżi tal-immigrazzjoni irregolari.